Mhux se nħallu lil pajjiżna jintuża minn minnu estrem. Dan kien kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat li f'kummenti fuq War Radio spjega d-deċiżjoni li ħall-Gvern Malti li jirrifjuta dħul ta' vapur bl-isem Seastar immexxi mill-Grupp Defend Europe. Grupp ta' attivisti mill-lemin estrem li għandu l-missjoni li jfixkel bastimenti umanitarji billi jirritorna refuġjati lejn il-kosta tal-Libja. Fl-aħħar jiem dan il-grupp kien qed ibaħħar mill-kosta Libjana sqallija. U allura dil-ġimgħa ddeċidejt illi b'mod responsabbli ma nħallux bl-ebda mod li l-pajjiżna jintuża minn min huwa estrem, minn min huwa ma jirrepreżentanix u ma nixtiequx u ma rridux ikollna x'naqsmu bl-ebda mod ma' nies bħal dan. U naħseb li din hija l-pożizzjoni sensibbli ta' ħafna nies pajjiżna. Fuq War Radio il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għall-attakki fi Spanja u l-Finlandja u hawn appella l-iktar għaqda. Saħaq li fil-waqt li pajjiżna ma jistax ikun estremist lanqas irid ikun passatur għaldaqstant huwa reġa' tenna l-politika ċara tal-Gvern Malti dwar l-immigrazzjoni. Kulħadd jaf li jien personalment u anke il-Gvern konna sodi u aħna sodi ħafna fuq lat Ewropew dwar l-immigrazzjoni għandna politika ċara ħafna. Imma politika li tiddistingwi il-lat umanitarju, il-lat ta' sigurtà mill-lat ta' estremizmu ta' nies bħal dawn. 3 xhur wara l-elezzjoni ġenerali il-Prim Ministru spjega kif ir-ritmu tal-Gvern kompla għaddej filwaqt li komplew jittieħdu deċiżjonijiet li ġabu qed iġibu riżultati fosthom dawk ekonomiċi. Jien ngħid li l-riżultat ta' dawn id-deċiżjonijiet fil-ġimgħat li ġejjin ħankomplu narawhom permezz ta' aktar investiment, permezz ta' aktar xogħol, permezz ta' aktar riżultati fuq oqsma soċjali bħal housing, bħal pensjonijiet, oqsma oħrajn fejn irridu nkomplu ngħinu lil min minkejja tat-titjib ekonomiku kollu għadu mhux ilaħħaq biżżejjed aħna dik hija realtà li nirrikonoxxu. Il-Prim Ministru nota kif fit 3 xhur min kien negattiv għadu ma ħal ebda tagħlima u li l-gideb ma jwaslek għal imkien. Żied jgħid li llum il-Partit Nazzjonalista jinsab fl-inqas livelli. Il-Prim Ministru Joseph Muscat innota kif issa l-istess gideb li użaw kontra tiegħu u l-familja tiegħu qed jintużaw wkoll internament fil-Partit Nazzjonalista. U żied jgħid li l-kap caretaker Simon Busuttil irid li ta' warajh jimxi bl-istess mod u qed jagħmel dan filwaqt li jifret il-partit. Il-Prim Ministru żied li t-tattika tal-Partit Nazzjonalista taħdem ukoll kontra l-pajjiż għaldaqstant awgura li jkollna oppożizzjoni b'saħħitha, pożittiva u li taġixxi bħal għodda li tiskrutinizza bis-serjetà ħidmet il-Gvern.